Studju tal-Eurobarometru juri ċifri pożittivi ħafna fil-fiduċja tal-Maltin fl-istituzzjonijiet bħal huma il-Gvern u anki il-Parlament. Dan meta mqabbel mal-medja Ewropea. Fil-fatt 49% tal-Maltin, kważi nofs il-popolazzjoni, għandha fiduċja fil-Gvern Malti skont l-istħarriġ tal-Eurobarometru ikkummissjonat mill-Kummissjoni Ewropea. Il-medja tal-pajjiżi Ewropej hija ta' 36%. Dan ifisser li l-Maltin għandhom 13% iżjed fiduċja fil-Gvern tagħhom mill-popli Ewropej bħala medja. Fil-Parlament, l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Maltin għandhom fiduċja ta' 11% iżjed mill-medja Ewropea. ċifri sinifikanti oħra huma fl-amministrazzjoni pubblika fejn 57% tal-Maltin għandhom fiduċja fiha, iżda il-medja Ewropea hija 49% jew 8% inqas. Il-Maltin għandhom fiduċja wkoll iżjed mill-medja Ewropea fl-awtoritajiet reġjonali u lokali bħalma huma l-Kunsillu Lokali fil-każ ta' pajjiżna. Il-qasam tas-saħħa ta' pajjiżna wkoll igawdi fiduċja b'saħħitha mill-Maltin. Fil-fatt skont l-aħħar stħarriġ tal-Eurobarometru, 85% tal-Maltin għandhom fiduċja fil-qasam tas-saħħa li qam għall-okkażjoni fl-aħħar xhur ta' pandemija. Il-medja Ewropea hija ta' 5% inqas mir-rata ta' Malta. Il-partiti politiċi Maltini kawdu wkoll ftit iżjed fiduċja mill-popolazzjoni Maltija milli l-Ewropej jafdaw il-partiti politiċi tagħhom. Il-Maltin ukoll għandhom fiduċja iżjed mill-Ewropej fil-Kummissjoni Ewropea, fil-Parlament Ewropew u anki fil-Bank Ċentrali Ewropew. Mhux l-istess jista' jingħata għall-medja fejn il-medja stampata bħal gazzetti, ir-radju u t-televiżjoni ma jgawdux fiduċja fost il-Maltin daqs l-Ewropej. Intant il-Pulizija f'Malta żiedet il-fiduċja fost il-Maltin b'4%, dan meta mqabbel mal-istħarriġ tal-Eurobarometru tas-sena l-oħra.